isedda lilna, jagħmel li qalbna tixbaħ lil tiegħu biex meta nħarsu lejh il-ħaruf ta' Alla li jneħħi dnub tad-dinja aħna narfuh u hu jarafna. Jina nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'Mulej wieħed Ġesu Kristu, Iben waħdini ta' Alla, imnissel minn Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u għal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marja Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina bata taħt Ponzju Pilatu, mietu difnuh u fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza. U tela s-sema u jgħad fuq il-lemin tal-Missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Iben, li hu meqjum u mweġġaħ flimkien mal-Missier u mal-Iben, u li tkellem fom mill-profeti. U fi Knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika, nistqarma mudija waħda għal mafra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej għam. Nitolbuk mulej il-qalb tagħna li llum nippreżentawlek f'isem Ġesu l-ħaruf ta' Alla, mod speċjali għal ħutna ir-refuġjati. Ejna mulej biex bi kliemna u fuq kollox b'emilna aħna wkoll inwieġbu mas-sejħa tiegħek li nkunu dawl għal ta' madwarna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Waqt nrodulek ħajr, għax-xidla tal-għaġeb li għamiltna, nitolbuk tnissel fina sens ta' umiltà quddiemek, għax ma kien ikollna ebda ħila li kieku din ma ġietx minn għandek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ħalli l-qawwa tal-Ispirtu tiegħek taħdem fina biex l-istil ta' ħajja tagħna ikun wieħed li jagħmel ġieħ li aħna maħluqin xbija tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nisser fina viżjoni pożittiva lejn il-ħajja biex nissuktaw nagħmlu il-parti tagħna u nħallu id-dinja aħjar milli sibniha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. ġeddet fina grazzja tal-mabudija biex nintatfu mill-ħażen kollu li għamilna kontra l-ħolqien, li hu hemm idejk u kontri klint missierna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal-refuġjati u l-emigranti, l-aktar dawk li huma vulnerabbli u qegħdin ibatu biex il-mulej inissel fihom it-tama għal ħajja aħjar u l-faraġ fin-niket tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej tilqat talb tagħna u tatina dak kollu li għandna bżonn fir-ruħ u fil-ġisem bi Kristu Sidna.
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Għatina mulej li niċċelebraw dawn il-misteri kif jixra, għax kull darba li nġeddu t-tifkira ta' dan is-sagrifiċċju iseħħ l-emil tal-fidwa tagħna bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu lubna l fuq. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr bi Kristu Sidna. U ħenna lina fil-miżerji tagħna u oġbu jitwielet minn verġni. Miet fuq is-salib biex jeħlisna mill-mewt ta' dejjem u rxox tal-ħajja biex jagħtina l-ħajja bla tmiem. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet, mal-tajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-għoli tas-smawiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-għoli tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej inti l-għajn ta' kull qdusija. Għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati, ħal ħobs, ratti l-ħajr, qasam, tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, reġaratti l-ħajr, tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nrodulek ħajra xogħġbok tilqana u quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, u ttaqaf l-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Arċisqof tagħna Charles li qed jippresidi dan is-sagrifiċċju tal-Qudisa mal-Isfijiet u l-Ministri kollha tiegħek. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Fosthom ħutna refuġjati li ħallew ħajjithom kemm fid-deżert kif ukoll fil-vjaġġ tagħhom fil-baħar. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wird tal-ħajja ta' dejjem
flimkien mal-Verġni Mqazza l-Om tal-Alla Marija, San Giuseppe, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu, ifallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smowiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema egda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuq ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieb oħlina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-Apostli tiegħek, inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li int trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf talla. Danu li neħi d-nubiet tad-dinja. Ħenin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun il-fejja.
nitolbu. Atina mulej l-ispirtu tal-imħabba tiegħek biex kif tmajtna l-koll minn ħobża waħda tas-sema, hekk ukoll fit-tiba tiegħek tagħmilna qalb waħda bejnietna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Ikun imbierek isem il-mulej. L-għajnuna tagħna f'isem il-mulej. Li għamel is-sema Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu.